F'dawn il-ġranet grupp sabiħ ta' saċerdoti, reliġjużi u djoċeżani qegħdin niċċelebraw il-50 anniversarju mill-ordinazzjoni saċerdotali tagħhom. Fosthom hemm ukoll żewġ isfijiet, l-Arċisqof Emeritu Monsinjur Pawlu Cremona u l-Arċisqof ta' Tirana Durres Monsinjur George Frendo, it-tnejn Dominikani. Aħna ninaqdu magħhom u mas-saċerdoti l-oħra reliġjużi u djoċeżani nifirħulhom u fl-istess ħin nitolbu magħhom lill-Alla għad-don tal-fedeltà. Kull saċerdot huwa don kbir għall poplu tiegħu, kull meta jgħix il-vokazzjoni tiegħu b'fedeltà. Nixtieq insellem b'mod partikolari il-figura sabiħa, ġentili u ta' erf kbir li huwa għalina il-koll Monsinjur Pawl Cremona li għal 8 snin sħaħ mexxa lill-Arċidjoċesi ta' Malta u għadu bl-eżempju u bil-ħerqa tiegħu jagħti wkoll tmexxija spiritwali lil tant nies li jirrikorru għandu. Jiena nixtieq nirringrazzjah ukoll personalment tal-għajnuna li jagħtini tal-pariri siwi u tal-eżempju sabiħ li dejjem tani. Monsignor Pawl Cremona huwa maħbub mill-poplu tagħna għaliex il-poplu tagħna f'Monsinjur Cremona sab rajb qalb kbira, widna li tisma' ukoll għajnejn li jiltaqgħu ma' dak li jkun b'imħabba u b'modrija. Aħna nitolbu għalih u nawgurawlu ad multos annos. Nixtieq insellem ukoll lil Monsinjur George Frendo, l-Arċisqof ta' Tirana Durres fl-Albanija, Dominikan bħal Monsinjur Pawl Cremona li qed jaqdi missjoni importanti u vitali f'pajjiż viċin li huwa wkoll art tal-missjoni. F'Diċembru li għadda kelli xorti fuq stedina tal-Episkopat tal-Albanija inżur dik l-art sabiħa, iltqajt ukoll ma' diversi missjonarji Maltin, reliġjużi u anke lajċi, iltqajt ukoll mad-Dominikani li għandhom missjoni hemmhekk u ma' saċerdot Awċi li ilu hemmhekk ukoll bħala missjonarju u il-missjonarji lajċi li hemm l-Albanija li huma mis-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija, l-Mużew. Ma jiena nixtieq ukoll nitlob il-poplu Malti u Awċi biex nitolbu ħafna għal vokazzjonijiet. Vokazzjonijiet numerużi, vokazzjonijiet qaddisa. Il-vokazzjonijiet għas-saċerdozju u l-ħajja reliġjuża huma don tal-mulej, imma huma wkoll stedina ta' Alla lil tant qlub ġenerużi. Aħna nagħmluhom kuraġġ biex il-mulej jgħidulu iva. Insellmilkom u nawguralkom li f'din mixja tar-Randan aħna nsibu tassew rebbija ġdida fir-ruħ.